Bejjannar u Marzu ta' din is-sena kien hemm kważi 88,200 persuna li siefru minn Malta. Skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, meta wieħed iqabbel ir-rata tal-ewwel 3 xhur ta' din is-sena mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, id-differenza hawnhekk hija ta' kważi 69,500 persuna li siefru barra minn Malta. L-aktar mezz li siefru bih in-nies f'dan il-perjodu kien bl-ajru, b'aktar minn 82,300 persuna, kważi 5,900 persuna siefru bil-baħar. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, l-aktar destinazzjonijiet li marru fihom il-Maltin kienu l-Italja fejn kważi marru kważi 32,400 ruħ, wara l-Italja id-destinazzjonijiet l-aktar popolari kienu ir-Renju Unit u Spanja. Iżjed minn 42,000 persuna marru fuq btala u kważi 28,500 persuna siefru biex jaraw l-qraba u l-ħbieb.